Illum qegħdin hawnhekk ma' Lucia Micallef li hija pjanista professjonista fil-qasam tal-mużika klassika. Ma' Lucia se nitkellmu dwar proġetti li għaddejjin bħalissa u dwar il-pjanijiet li għandha għall-futur. Lucia, kif beda dan l-interess tiegħek biex tkun pjanista biex taħdem fis-settur tal-mużika klassika? Well, ommi u missieri it-tnej kienu jdoqqu. Ommi kienet iddoq il-pjanu, missier il-gitarra. Ġifri, jiena kont nisma' l-mużika l-ħin kollu d-dar. U dejjem rrid indoq u ma rridunix nibdax, kelli 4 snin. Imma mbagħad tant rrid nibda li ħallewni nibda fl-aħħar. U hekk bdiet l-affari, mbagħad komplejt, dejjem komplejt qatt ma waqaft. Jiġifieri il-mużika hija parti essenzjali minn ħajtek. Kif tqattaħa, kif hija ġurnata tipika ta' Lucia? Ġeneralment nagħmel x'jagħmel kulħadd, jiġifieri tisjir għandi familja u hekk. Imma dejjem nagħmel ftit sigħat kuljum pjanu skont x'għandi. Pereżempju jkolli kunċert nagħmel 4 sigħat, 5 sigħat, skont kemm ikolli bżonn kuljum. Normalment nagħmel 3 sigħat, jekk m'għandi xejn, kun on holiday speċi nagħmel satej kuljum, imma dejjem ikollok titrejnja għax inkella jdejk, il-muscles ta' jdejk mhux tajjeb jekk toqgħod tieqaf u tibda. Il-karriera tiegħek hija twila u tinkludi ħafna performances, ħafna kollaborazzjonijiet u ħafna xogħol li inti għamilt f'dawn l-aħħar snin. Liema kienu dawk il-kollaborazzjonijiet li ilhom għaddejjin u li baqgħu għaddejjin sa issa u beħsibek forsi anke tagħmel xi ħaġa oħra fil-futur? Jiena nispeċjalizza fi chamber music, ġifieri kelli ħafna kollaborazzjonijiet f'ħajti, però ovvjament ma' artisti Maltin dal-kollaborazzjonijiet ilhom għaddejjin minn kelli ma nafx 18-il sena. Pereżempju Gillian Zammit, is-soprano, naħseb hi kellha 18-il sena meta l-ewwel darba li daqqejna flimkien. Jiġifieri jien kont għadni żgħira u għadna naħdmu flimkien u meta jkollok kollaborazzjoni hekk twila, tant tkunu tafu l-xulxin li laqqas hemm bżonn tajdu x'hemm bżonn għax tħossha mill-ewwel. Mbagħad hemm Brian Schembri ovvjament li wkoll kont nafu mindu kont żgħira x'konna tnejn doq il-pjanu. Mbagħad meta fin-1985 u kien qed jistudja fil-Moscow Conservatoire u jien kont Londra, intqajna Malta u għamilna kunċert għal Mid-Med Bank dak iż-żmien kien it-10th anniversary u daqqejna Bach konċerto. Dik l-ewwel darba li kont daqqejt mal-orkestra jien u l-ewwel darba li Brian Schembri iddiriġi għaw Malta. Wara hekk sirna ħafna ħbieb u bqajna naħdmu flimkien. Sa reċentement meta rrekordjajna dak is-CD tal-Bach Concertos li għadna kif għamilna. Qed issemmi dan ix-xogħol li għadu kemm sar riċentement il-Bach Concerto u r-recording tas-CD li għamil flimkien ma' Brian Schembri. X'kien jinvolvi eżatt ix-xogħol u kien hemm ukoll pjan għal xogħol fuq livell internazzjonali, x'ġara eżatt hemmhekk? Iva dan il-proġett beda għax jiena l-Bach konċerti joġbuni immens u dejjem rrid nirrekordjhom. U saqsejt il-Brian għatlu kieku jien nagħmel recording tal-konċerti tiddiriġi u ma nafx x'ġara ma il-proġett beda jaħrab waħdu għax kombinazzjoni kol Fiorini kellu l-International Spring Orchestra Festival u allura jiena daqqejt mal-European Union Chamber Orchestra u Brian id-diriġa. Allura il-rehearsal speċjal għal-recording kienu diġà saru, konna diġà nafuhom il-biċċiet. Allura meta morna Londra biex nagħmlu r-recording, kemm tħallna fl-istudio għamilna jumej u rrekordjajna l-4 konċerti. U l-producer u l-engineer kienu Ingliżi wkoll. U dal-recording sar St. John Smith Square li kellu akustika bellezza u pjanu sabiħ ħafna. Fej kienu jirrekordja ħafna l-BBC u kienet esperjenza ġifieri li ma ninsiha qatt. Lucia, fil-qasam klassiku, x'inhu l-valur li tirrekordja CD bħal dan u li tagħmel performances anki barra minn Malta ta' xogħol li inti tkun qed tinterpreta? Importanti li tirrekordja CD hekk fuq ħafna livelli. Hemm il-livell artistiku l-ewwel li ovvjament inti meta se tagħmel recording ix-xogħlijiet tibda tgħid jiena kif eżatt irrid indoq da xogħlijiet ħalli ikolli prodott li vera kuntenta bih. Ġifri jien naħseb artistikament jollilek il-livell awtomatikament ġifieri. Imma mbagħad hemm ukoll il-lat
ta' promotion, per eżempju, ibda biex ikollok xi ħaġa biex tagħti lin-nies ħalli tajt speċi jiena rrikodjajt da u tista' iġġib ix-xogħol. Per eżempju, aħna dal-kunċert li għamilna Londra kien importanti ħafna ħafna għalina. Ibda biex kien hemm ħafna high profile guests hemmhekk. Per eżempju, kien hemm nies li huma connected mal-orkestra, mal-European Union Chamber Orchestra, bħal per eżempju Lady Jane Fellows li tiġi oħt Princess Diana u t-tija tagħha wkoll, u dawn huma patrons of the art, ġifieri l-fatt li kienu hemm għalina tajjeb ħafna għaliex daw ikunu involuti f'ħafna festivals u f'ħafna affarijiet u importanti li daw in-nies barra li jisimgħu it-talent speċi ħireġ minn Malta, minn iżola żgħira fil-Mediterran ukoll, jagħtuna xi xogħol f'festivals u hekk li difatti se jiġri. Issax minn dak il-kunċert ħarġu ħafna kunċerti. Hemm xi storja marbuta ma' performance partikolari li kellek li se tibqa' f'moħħok li minti se tinsija qatt? Mela, hemm ħafna stejjer għax peress li performance xi ħaġa live dejjem jiġri xi ħaġa li ma tkunx qed tistenniha. Imma dal-aħħar ġrat waħda li qatt ma ġrat li qabel għax Gillian Zammit konna Berlin, konna qed nagħmlu kunċert u xi ħadd ċaqlaq il-pjanu meta morna d-dar wara r-rehearsal u meta qedu lura m'għamlux il-break. U jiena tindoq u l-pjanu beda jiżżerżaq, Gillian qed tkanta u m'għandunax li l-pjanu kien se jolqotha u jiena spiċċajt bl-istul f'naħa waħda tal-pjanu, l-pjanu żżerżaq. U ma sajt nagħmel xejn. Imnalla kien hemm Paige Turner hemmhekk li kienet pjanista kienet taffi qiegħed il-break tal-pjanu għax jien ma stajtx nieqaf indoq dak il-ħin. Imma dawn l-affarijiet jiġru imma ħadna qataw waqt il-kunċert, imma the show must go on. Baqajna ndoqqu. U baqgħet tkanta.